Il-membru parlamentari Ewropew Laburista Mirjam Dalli talbet lill Viċi President Frans Timmermans u lill-Kummissarju Ewropew Vera Jourova biex jikkunsidraw l-aħħar żviluppi politiċi fl-analiżi tagħhom dwar Malta. Dan wara li għaddietilhom kopja tal-konklużjonijiet tal-inkjesta tal-Maġistrata Rombuġejja dwar l-allegazzjonijiet ta' e-grant. Littra li żewġ kummissarji Ewropej issegwi jittri separati li Dr. Dalli bagħtet lill-President tal-Parlament Ewropew Antonio Tajani u lill-Ewroparlamentari li huma membri tal-Kumitat Libe. Wara littra li bat lill-membri tal-Parlament Ewropew b'mod partikolari dawk li huma membri tal-Kumitat tal-Libertajiet Ċivili u anki il-Working Group dwar ir-Rule of Law f'pajjiżna u Slovakkja, kelli anki kuntatt mal-President tas Soċjalisti u Demokratiċi Udo Bullmann li ġibtu għal konoxxenza ta' dawn il-fatti. Fil-fatt Bullmann fisem is-Soċjalisti u Demokratiċi feraħ lil pajjiżna u anki lill-Prim Ministru Joseph Muscat wara li ħarġu l-konklużjonijiet ta' din l-inkjesta maġisterjali. Dr. Dalli qalet li Malta kienet il-ħin kollu taħt attakk minn politiċi li bdew jippreżentaw allegazzjonijiet bħala fatti u li preferew jaslu għal konklużjonijiet bbażati fuq stqarrijiet folozz. Tkellmet dwar il-frame-up orkestrat kontra l-Prim Ministru f'Hamiltu u kif dokumenti folozz ġew ippreżentati bħala evidenza. Edha f'kuntatt anke mal-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Frans Timmermans u l-Kummissarju Vera Jourova li kemm il-darba ssirilhom pressjoni anki mill-MPs tal-Partit Nazzjonalista biex jieħdu pożizzjonijiet kontra pajjiżna. Jiena nemmen fil-imparzjalità tagħhom u fil-ġudizzju tagħhom u nemmen ukoll li bħal ħafna persuni li huma retti u li huma ta' kwalità kapaċi jagħmlu differenza bejn allegazzjonijiet u fatti. Dr. Dalli qalet li dawn il-kuntatti qed ikomplu jnatfu lil pajjiżna mid-dubji li ntefgħu fuqu permezz tal-allegazzjonijiet u gideb tal-Partit Nazzjonalista.